Il-protesta li saret il-ġimgħa filgħodu fil-Belt waqt iċ-ċerimonja tar-Repubblika saret mingħajr permess. Fi stqarrija l-Pulizija qalet li sakemm saret il-protesta l-ġimgħa filgħodu l-organizzaturi tagħha ma applikawx għal permess kif dejjem irid isir u kif dejjem sar. Il-Pulizija qalet li jumejn qabel protesta saret laqgħa bejn il-Pulizija u l-organizzaturi tal-protesta, iżda kif dejjem għamlu l-organizzaturi din id-darba ma applikawx għal permess. Mhux talli ma kellhomx permess imma n-nies tal-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil infexxu jgħajru jinsolentaw b'ħanġra kbira lis-soldati waqt il-parata tar-Repubblika saħansitra għajruhom mafjużi. B'reazzjoni, uffiċjali tal-Armata esprimew id-dispjaċir tagħhom għat-tajjir u l-insulti li qalgħu minn dawn in-nies għax sempliċement kienu qegħdin jagħmlu xogħolhom. Il-Garrison Sergeant Major Roger Mulvaney qal li ħassu ddiżgustat għan-nuqqas ta' rispett li wrew lejn il-Forzi Armati ta' Malta u lejn l-innu nazzjonali ta' pajjiżna fejn minflok kantaw miegħu infexxu jsafru u jibbujaw. Kiteb li waqt li bdew jimmarċjaw fit-triq ir-Repubblika mhux biss ġew majra iżda tifawlhom affarijiet lejhom bħal flus folozz. Madankollu kiteb li l-aktar li nħasad kien meta ra mara b'tifel ta' 6 snin magħha tajjar bi kliem ta' mibeda lil dawn l-uffiċjali. Qal qatt mhu se jinsa l-ħarsa ta' mibeda li kellu fuq wiċċu ta' niċkejken fuq ħarstu. Mulvaney qal li ilu 31 sena iservi fl-Armata b'lealtà u rispett. Qal li tul il-karriera tiegħu irriskja ħajtu biex isalva ħajjet in-nies f'baħar imqalleb u min jaf kemm il-darba kien traumatizzat b'dak li kien jara f'ħidmietu. Shame on you all, no one should ever disrespect our national anthem and our colours, kiteb Roger Mulvaney imweġġa b'dak li għadda minnu u s-soldati sħabu l-ġimgħa filgħodu. Miegħu kiteb ukoll Antoine Sherry, uffiċjal fl-Armata li l-parata tal-ġimgħa kienet l-aħħar waħda għalih. Qal li huwa kburi li kien skorta tal-bandiera Maltija, il-bandiera li kull Malti għandu jiddefendi u jonora. Kiteb li kien iddisgustat għat-tajr li sar lejn is-soldati li jagħtu servizz lil pajjiż filwaqt li qal li jistenna skuża għat-tajr u nuqqas ta' rispett li qalgħu u sħabu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.